Merba, jina Daniela u llum se naqralkom il-ktieb Ittra mill-Uganda. Kidba ta' Daniela Attard dis-sinji ta' Sue u Kathleen Flask. Aziza, ħabiba, jina Mirenne, tifla li nqod villaġġ żgħir fl-Uganda. Jina għandi 12 sena u ngħix f'dar fqira u żgħira ħafna magħmula mill-injam u t-tajn. Nimmaġina qed tistaqsi mela jien taf tikteb bil-Malti. Da żgur li le, lanqas bil-lingwa tiegħi ma naf nikteb. Hawnhekk jiġu volontiera minn pajjiżi differenti fosthom minn Malta. Bis-saħħa ta' waħda minn dawn il-volontiera qed jirnexxieli nwassal dan il-messaġġ lilek. Kif kont qed ngħidlek aħna ngħixu fil-jasar tal-faqar u tbatija estrema. Nixtieq kont naf nikteb u naqra bħalek, imma sfortunatament jien ma nistax imur l-iskola. Il-villaġġ fejn ngħix m'għandux aċċess għall-ilma tax-xorb. Allura, minflok imur l-iskola, jkolli nimxi kilometri sħaħ biex nikseb l-ilma. Taħsbux li l-ilma li nixorbu jkun dejjem nadif kif ikun tagħkom tafux. Spiss dan l-ilma jkun infettat u minħabba fekk aħna nmirdu spiss. Barra minn hekk il-mediċini huma limitati hawnhekk. Innejx flimkien ma' żewġ ħuti oħra. Ommi mietet meta weldet lil oħti żgħira u missieri miet ftit ilu wara marda qasira li ħakmitu. Hija l-kbira għandu 15-il sena u jismu Mukaza. Oħti żgħira jisimha Namazzi u għandha 4 snin. Namazzi sfortunatament daq tibda tmur l-iskola u se jagħtuha uniformi, żewġ pitazzi, lapes u gomma. Grazzi għal ġenerożità tal-benefatturi li ħallsu għal dan kollu. Minkejja din il-miżerja kollha, taħsbux li aħna nkunu l-ħin kollu mdejqin? Anzi nagħmlu minn kollox biex inferħu lil xulxin. U tgħidx kemm nieħdu gost meta jiġu n-nies minn barra jżuruna? L-aħħar darba tgħidx kemm tħaqna għax bdew jeħdulna ritratti u jruhomna. Aħna mhux imdorrijin naraw lil nfusna. Uħud mill-volontiera drajnihom sew u saru ħbib tagħna. Kull darba li niġu dejjem iġibulna xi ħaġa magħhom u tgħidx kemm nieħdu pjaċir biha. Aħna bħalkom għandna l-passatempi tagħna. Iżda ħafna drabi l-ġugarelli konna nagħmluhom aħna bl-affarijiet li nsibu. Ġieli nagħmlu xi ballun, xi biċċiet ta' drab u karti li nsibu u norbtuhom bil-weraq. Nħobbu nilagħbu nol ma' tfal l-oħra tal-villaġġ. Kultant in-nisa tal-villaġġ joqogħdu jgħallmuna s-sfin tradizzjonali ta' pajjiżna. U mbagħad noqogħdu nagħlmuh lin-nies li jiġu jżuruna minn barra. Iżda l-aktar logħba li nħobb nilgħab hija dik tat-tabib. Inħobb niġbor l-tfal żgħar, impoġġihom fuq sodda ta' weraq u nimmaġan li qed nikkurhom. Il-ħolma tiegħi hija li nsir tabiba u nkun nista' nfejjaq lin-nies tal-villaġġ tiegħi verament. Nixtieq li bil-flus li nibda naqla nibni sptarijiet attrezzati bis-swali tal-operazzjonijiet biex inkun nista' nsalva lin-nies li jkollhom bżonn kura immedjata bħalma kellha bżonn ommi. Kieku ommi sar ilha intervent kirurġiku meta kellha lil oħti kieku llum għadha ħajja. Il-parti kbira tal-ħin però nqattaw infittxu l-ikel. Niftakar l-ommi talli xi weraq tal-pjanti u titmana bihom. Ma tantx kien ikollhom toma tajba. Imma aħjar milli noqdu bżaqna vojta. Anke fiż-żibel konna nfittxu. Bit-tama li nsibu xi ħaġa li tkun tajba għall-ikel. Meta kont iżgħar, ommi kienet tħobb tirrakkontali din il-ħrafa tradizzjonali li ġriet minn ġenerazzjoni għall-oħra u llum nixtieq naqsamha magħkom. Darba kien hemm il-junessa u baqra li kienu ħobża u sikkina. Iżda darba ġġieldu u l-baqra ħarbet għax li l-junessa ridet toqtolha. Iġri tant l-antilop li kien joqgħod fil-viċin. L-antilop qalla tinkwita xejn, jien se nipproteġik mill-junessa u jekk tiġi hawn tiegħek daqtejn bil-qrun tiegħi. Mela, kif taħsbu li tkompli l-istorja? U intom, kieku kellkom tiktbu ittra biex tirrispondu lil Mirenne, x'kontu tgħidula dwar Malta u dwar il-ħajja tagħkom hawnhekk?